Kull jum mit-2 sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Patri Marcellino Mikallef Franġiskan fost il-ħidmiet li nwettaq responsabbli mis-Soup Kitchen li għandna ġewwa l-Belt Valletta li fija nilqgħu madwar 100 persuna kuljum. Nies vulnerabbli, nies dgħajfa, nies li huma fil-periferija tas-soċjetà tagħna. Nofrulhom mhux biss il-breakfast, l-ikla tal-ofsinhar u ta' flaxija naħsbulhom, imma wkoll nagħtu diversi servizzi oħra. Illum fil-Vanġelu Ġesu jitkellem dwar il-bib id-dejjaq. Ġesu qed jistedinna jew aħjar jagħmel sejħa urġenti. Dil-kelma tiegħu mhux biex beżżana, anzi biex tgħidilna li dan il-bib huwa l-bib tal-ħniena tal-kompassjoni. Għalhekk jiena hawn kuraġġ indur lejn Alla u nitolbuh maħfra u ħniena. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. U Alla ta' dejjem li tista' kollox kattar fina l-fidi t-tama u l-imħabba u għamel inħobbu l-komandamenti tiegħek biex kun jistoqilna dak li inti twedna. Bibinek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom it-tfal isimgħu mill-ġenituri tagħkom fil-mulej, għax dan hu sewwa. Weġġaħ il-missierek u l-ommok, dan hu l-ewwel kmandament b'wiegħda, sabiex ikollok ir-risq u jtul omrok fuq l-art. U intom missieriet, iġġarbuhom xi żejjed lil uliedkom, iżda rabbuhom fid-dixxiplina u t-twiddib tal-mulej. Intom l-sira isimgħu mis-sidin tagħkom ta' din l-art bil-biża' u r-rispett bis-safa ta' qalbkom bħalli kieku lil Kristu, mhux taqduhom għal wiċċhom bħal min irid jogħġob lill-bnedmin, iżda bħala l-sira ta' Kristu li jagħmlu r-rieda ta' Alla minn qalbhom. Aqduhom bil-qalb it-tajba, qiskom lill-mulej u mhux lill-bnedmin, għaliex tafu li kull wieħed skont it-tajjeb li jkun għamel jitħallas tiegħu mill-mulej, sew jekk isir u sew jekk ħieles. U intom is-sidien għamlu l-istess magħhom,
ħallukom mit-teddid għax tafu li sid fis-smawiet u tagħhom bħalma u tagħkom u huma jħares lejn wiċċ ħadd. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Flimkien takellmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Takellmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien takellmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmil tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Flimkien takellmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Takellmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull minnu mitluq. Flimkien takellmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Alla sejħilna permezz tal-Evanġelju biex ikollna sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet wirħula. U kien hemm wieħed qallu mulej jaqgħu ftitu ma' dawk li jsalvaw. U weġibhom tħabbtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq għax kif ngħidilkom jien ħadd ma tifittxu għax ħafna tifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qam jagħlaq il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabbtu l-bieb u tgħidu mulej iftħilna. Iżdur jaġibkom u jgħid ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu kilna u xrobna miegħek aħna u inti għallimt fil-pjazzett tagħna. U jwieġeb u jgħidilkom ma nafx mnejn intom. Morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien meta taraw lil Abraham u lil Iżak u lil Ġakobb u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija l barra. U jiġu nies mill-Lvant u mill-Punent, mit-Tramuntana u nofsinhar joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. Araw minnu tal-aħħar u għad ikun l-ewwel u għaw minnu tal-ewwel u għad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mulej, ftitu ma dawk li se jisalvaw. Il-paġna tal-Evanġelju li għadna kemm smajna llum iddaħħalna f'meditazzjoni fuq it-tema tas-salvazzjoni tagħna. L-Evanġelju propju jirrakkonta meta Ġesu kien sejr lejn Ġerusalemm u jmur raġel fuqu u jagħmilu dil-mistoqsija. Mulej, ftitu ma dawk illi se jsalvaw? U Ġesu ma jagħtix tweġiba diretta. Illi donnu qas id-dixxipli ma fehmu wkoll it-tweġiba ta' Ġesu meta qal fil-Evanġelu għamlu ħolitkom biex tgħaddu mill-bieb id-dejjaq għax ngħidilkom ħafna jippruvaw jidħlu iżda ma jimnexxilhomx. Ġesu jrid jifhem meta jitkellem fuq il-bieb id-dejjaq mhux kemm se jsalvaw, mhux kemm eluf, miljuni jew biljuni se jsalvaw. Imma Ġesu qed jgħidilna l-importanti hija t-triq li twassal għas-salvazzjoni tagħna. U għalhekk il-kelma tiegħu hija kelma li għandha timlina bil-kuraġġ. Għaliex Ġesu qed jgħidilna li aħna rridu ngħaddu minn dan il-bieb.
U forsi hawn min qed jistaqsimma dal-bib fejn hu? Kif inhu dal-bib? Min hu l-bib? Min hu l-bib? Ġesu stess jgħidilna li hu l-bib. Fl-Evanġelju ta' San Ġwan għalinna jien hu l-bib, jien hu l-bib. U jrid imexxina lejn Alla il-Missier sabiex aħna insibu l-imħabba tiegħu, insibu il-protezzjoni tiegħu, insibu min jgħadirna, min jifrimna, min jilqana, min jannaqna miegħu. Imma nistaqsu għaliex dal-bib huwa dejjaq, għaliex dal-bib huwa dejjaq. Għax kif jgħid il-Malti il-bniedem avżat nofsu armat. Ġesu qed jgħidilna l-bib huwa dejjaq sabiex aħna inrażnu s-supervja tagħna, is-supervja tal-aqna fil-ħabs tagħna nfusna. Sabiex aħna ma ħallux il-biża tiġġamjana, illi dawn ma ħallhomx jirkbuna, imma ninfetħu għalih b'qalb umli u b'fiduċja. Sabiex aħna narfu li aħna maħbuba midimba. Aħna maħniex midimba biss, imma maħbuba minn Alla. Qed jgħidilna din il-kelma sabiex aħna narfu il-bżonn tal-maħfra tiegħu, tar-rikonċiljazzjoni tiegħu. Iva, il-bib huwa dejjaq sabiex jakkes is-supervja tagħna, sabiex jakkes l-egoizmu tagħna, sabiex jakkes l-ego tagħna, l-ewwel jien, it-tieni jien u t-tielet jien. Is-salvazzjoni li tina Ġesu hija nixxija bla taqta tal-ħnina tiegħu. Dik in-nixxija ta' ħnina illi teleb kull ostaklu jista' jkollna fil-ħajja tagħna. Int fejn int fil-ħajja tiegħek, anke kif tħossok fil-periferija tas-soċjetà tagħna, anke kif tħossok fil-periferija tal-Knisja, Ġesu llum qed jgħidilna hux qed jgħidilna li dan huwa l-bieb miftuħ il-ħin kollu sabiex lilna Alla idewwaqna il-ħniena u l-maħfra tiegħu. U għalhekk nixtieq nagħlaq din il-kelma tal-lum. Il-ħajja tagħna ħuti mhix logħba biex ngħidlek li nistgħu nilagħbu bil-PlayStation jew video jew telenovella. Ħajjitna hija xi ħaġa serja. U lan tal-ħajja tagħna huwa importanti ħafna, m'iniex niċċajta. Imma serjetà kbira. Ġesu qed jgħidilna irid il-kulħadd tisalva. Jien u int. Aħna il-koll. Ġesu Kristu illum b'din il-kelma tiegħu qed jgħidilna illi Alla irid il-bisna bil-ħniena tiegħu. U minn dan il-bieb kulħadd kapaċi jgħaddi minnu. Indu lejn Alla l-Missier u nitolbuh sabiex mal-offerta tal-ħobs u l-inbit li sejrin noffrulu jilqgħu koll offerta tagħna nfusna kif ukoll it-talbiet li sejrin inresqulu. Nitolbuk mulej għall-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku sabiex kompli terraq fit-toroq tad-dinja iwassal il-ħnina tiegħek lill-umanità kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-poplu ta' dawn il-Gżejjer sabiex aħna narfu ngħixu fl-imħabba u l-għaqda ta' bejnietna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għall-eżistana morda sabiex isibu l-faraġġ fik, sabiex jaqdu id-dibatija tagħhom ma' tiegħek, sabiex bekk inti tkun taraġġ u tama u tagħtihom ukoll il-fejqan. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għall-eżistana li inti se jaħtilhom għalik biex ifaħruk għal dejjem sabiex inti tagħtihom il-mistrieħ tal-eternità. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Missier Qaddis, konvinti li tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Ilqaħħom dak li ntennulek bil-fomm u dak li ntennulek fil-qalb tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn itejk is-sagrifiċċju tifħiru l-glorja ta' ismu aħtiġiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għaxxekk il-ġeħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswinna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġeli u b'fer kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu. Il-meta kien se jingħata biex minn irajħ jibgħati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara li kien kalċi reġerat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxaħdu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nwaddulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmina. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bil-konfidenza kollha induru lejna l-Missier u nitolbuh bil-qalb it-talba tal-familja. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema għida fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u d-daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jtolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-appost li tiegħek inħallilkom is-siliem, nagħtikom is-siliem tiegħi li tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-siliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja li hija midruba. Ħenin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqafti, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem quddiem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ixbijat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberħkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesejna u jqafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma u l-inti jomna li jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina vi tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-weħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misterum ta' dibatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denin, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma uri l-inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina vi tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-weħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misterum ta' dibatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denin. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallet la palina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberkinti fost in-nisa, imbijak il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimberk inti fost in-nisa, imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma u bil-inti jomna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina bi tkun li bentijek bħanna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġener kolla speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. It-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma u bil-inti jomna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina bi tkun li bentijek bħanna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġener kollha speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-weħ kollha speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Il-ħames misterjum tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkuronata mit-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna weħ kollha speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Salve Regina. Slima lik sultana tal-ħniena ħajja ħlewwa, tama tagħna slima lik, lilek ingħajtu għal xaħna t-torfnati u li teva, lilek nitniedu aħna l-nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-tuframent lil Ġesu frott-imbierek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna,
bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. All-rieħ tal-Purgatorju. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazza Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlapalina. Ta' Kristu. Itlapalina. Il-Knisja. Itlapalina. Tal-ħnina. Itlapalina. Tal-grazzja talla. Itlapalina. U xebba. Itlapalina. It-tama. Itlapalina. Li żiet safja. Itlapalina. Li żiet nadifa. Itlapalina. Bla teba. Itlapalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlapalina. Tal-aġeb. Itlapalina. Tal-pariri tajjeb. Itlapalina. Ta' min ħalaqna. Itlapalina. Ta' min salvana. Itlapalina. Xebba kollok aqal. Itlapalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlapalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlapalina. Xebba kollok seta. Itlapalina. Xebba kollok ħnina. Itlapalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlapalina. Mera tal-qdusija. Itlapalina. Tron tal-erf. Itlapalina. Bidu tal-ferħtana. Itlapalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlapalina. Amara ta' kull grazzja. Itlapalina. Amara ta' kull tiba. Itlapalina. Warda mistika. Itlapalina. Torri ta' David. Itlapalina. Torri ta' lavorju. Itlapalina. Dar ta' dib. Itlapalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlapalina. Bib ta' sema. Itlapalina. Keruba ta' filodu. Itlapalina. Saħħa tal-morda. Itlapalina. Ken tal-midimbin. Itlapalina. Faraġ tal-immigranti. Itlapalina. Faraġ tal-imniktin. Itlapalina. Għajnuna tal-insara. Itlapalina. Sultana tal-anġili. Itlapalina. Sultana tal-patriarki. Itlapalina. Sultana tal-profeti. Itlapalina. Sultana tal-apostli. Itlapalina. Sultana tal-martri. Itlapalina. Sultana tal-konfessuri. Itlapalina. Sultana tal-verġini. Itlapalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlapalina. Sultana mnisla mill l-ewwel teba. Itlapalina. Sultana mtella s-sema. Itlapalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlapalina. Sultana tal-paċi. Itlapalina. Sultana tal-familja. Itlapalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Inrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult, mqaddes Giuseppi, kum missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe. Itlapalina.
San Sebastian Martri, itlab għalina, Santu Roccu, itlab għalina, San Paul Missirina, itlab għalina, San Publiu, itlab għalina, San George Preka, itlab għalina, Beatu Nazio Falzon, itlab għalina, Beata Adiodata Pisani, itlab għalina, intom għaddisin protetturi tana, itolbu l-Alla għalina. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina niqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix wis-saltan ma' Alla l-Missier flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek jitluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.